Il-qorti ċaħdet il-ment kostituzzjonali mressaq mir-raġel li jinsab akkużat b'diversi każi ta' teddid ta' bomba fil-qorti. Fl-ilment Richard Kuxkiri qal li l-ordni biex jippreżenta kampjun tal-vuċi tiegħu tmur kontra drittijiet tiegħu. Ir-raġel 40 sena mill-Ħamrun huwa akkużat li ċempel lill-pulizija u rrapporta li kien hemm bomba fil-qorti f'5 okkażjonijiet fl-2012. Dawn seħħew meta huwa kellu jidher quddiem il-qorti fuq każ ta' frodi. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali argumenta li dan ma kienx każ ta' ksur ta' drittijiet tiegħu, filwaqt li kampjuni tal-vuċi huma bħal meta jittieħdu kampjuni tad-demm u tax-xahar. Il-qorti ddeċidiet li l-kampjuni tal-vuċi mhumiex irregolari huma żvilupp fix-xjenza forensika li huma aċċettati f'pajjiżi demokratiċi. Raġel ta' 26 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati ta' serq. Quddiem il-maġistrat huwa kien akkużat b'serq aggravat minn żewġ ħwienet f'Birkirkara, ħsara volontarja, ksur ta' żewġ kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest u li kien reċediv. Il-Pulizija talbet lill-qorti biex tkun ikkonfiskata l-garanzija personali, filwaqt li d-difiża talbet lill-qorti biex l-akkużat jinżamm fl-isptar Monte Carmeli. Il-qorti aċċettat it-talba. Bulgara ta' 21 sena nħelset mill-arrest wara li kienet akkużata li kienet qed tittallab. Hija kienet qed tgħix waħedha mingħajr dar u tittallab fi triq ir-Repubblika il-Belt. Imbikma u mejjuna minn tradutturi ammettiet l-akkużi kemm id-difiża kif ukoll il-prosekuzzjoni xtaqu li tkun meħlusa taħt kundizzjonijiet. Hija nħelset filwaqt li kienet avżata li jekk tagħmel reat ieħor fi żmien 3 xhur, il-proċeduri kontrija jerġgħu jinfetħu. Waqgħu l-akkużi fil-konfront ta' koppja li kienu mixlija li aggridew mara waqt ġlieda fl-inħawi ta' Kennedy Grove. Jidher li huma ġieldu fuq parkeġġ. Il-mara qalet li l-koppja ħarġu mill-karozza u nsulentawha bil-ġuvni saħansitra imbutta mal-art. Il-koppja qalet li l-mara kienet l-ewwel li ħarġet u bdiet tagħti bis-sieq il-quddiem tal-karozza. Madankollu l-qorti qalet li l-prosekuzzjoni fallit milli tipprova l-akkużi fil-konfront tal-koppja u għalhekk illiberathom.